Ftehim soċjali li ġie estis mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal flimkien mal-Malta Gay Rights Movement l-MGRM se jara t-tisjieħ ta' ħidma fil-komunità filwaqt li persuni jiġu mejjuna biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Dan il-ftehim li ammonta għal 270,000 euro fuq medda ta' 3 snin u maħsub biex joffri diversi servizzi f'kull fora fosthom permezz ta' counselling, social work u policies legali. Minn barra hekk dan l-iffirmar se jikkontribwixxi wkoll għal proġett ta' Dar Awsalla li maħsuba biex tgħin persuni mingħajr residenza jiksbu l-indipendenza sħiħa tagħhom. Ħafna drabi dawn iż-żgħażagħ ikunu tkeċċew mid-dar jew ikollhom diffikultà jgħixu mal-ġenituri minħabba transizzjoni fiżika u emozzjonali tagħhom. Dwar dan mal-mikrofonu ta' One News tkellmet aktar fid-dettall Colette Farrugia Bennett li hija l-koordinatriċi tal-MGRM. Social work li jissapportja persuni LGBTIQ u l-familji tagħhom. Ikun hemm ukoll każijiet fejn offru wkoll terapija skont il-bżonn, gruppi bħal grupp żgħażagħ li jiltaqa' every 2 weeks, il-Rainbow Families Network li jiltaqa' darba fix-xahar ukoll. Tkellem magħna wkoll Mohammed Ali Agurebi li spjega kif permezz ta' dan il-ftehim se jibbenefikaw ukoll refuġjati bħalu li għaddu minn ħafna preġudizzji, speċjalment meta jkunu fiċ-ċentri miftuħa. It helps a lot of people like me, people who are living in open centers, that it's not safe for them. Our new project, Dar Awsalla, will kind of give a place, give a home to people in a community that they can share all of this safety in Malta. Il-Ministru Michael Falzon qal li dan il-Gvern wara mpenċar għal 10 snin biex jagħti vuċi u ugwaljanza lil persuni LGBTIQ+. Żied jgħid li l-minoritajiet huma parti integrali mis-soċjetà Maltija. Allora dan huwa wieħed minn ħafna ftehimiet li għandna ma' NGOs. Dan huwa t-tieni ftehim li għandna mal-MRGM. Huwa sinjal li aħna verament nemmnu f'inklużjoni fejn kulħadd għandu dritt jgħix bl-istess rispett u bl-istess drittijiet. Nemmnu fid-diversità, id-diversità s-saħħaħa soċjetà u ma tnaqsilha xejn. Preżenti għal dan l-iffirmar kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti.